Il-Crafts Village f'ta' Qali se jkun qed jospita l-ewwel drive-thru tal-Milied f'Diċembru li ġej. Dan l-avveniment tal-familja kollha qiegħed jiġi organizzat minn Danusan kollaborazzjoni ma' diversi artisti u għaqdiet lokali u se jassigura s-saħħa ta' kull min jattendi. Fost dawk li se jipparteċipaw hemm entitajiet bħal Gażini tal-Banet u kumpaniji tal-Karnival li huma mħeġġa jagħmlu użu mit-talenti tagħhom sabiex iżejnu bl-aktar mod fantastiku. Mawa News Krisandra Ġus spjega wkoll kif se taħdem din l-esperjenza. Inti qiegħed mal-babil tiegħek bit-tfal tiegħek fuq wara u kollox, għasħana tal-karozza wkoll ġifieri m'għandekx il-bar tax-xitwa, ħadd tiġi bil-mod hawnhekk tidħol fil-villaġġ wara li tajt il-biljett ġifieri aħna nafu eżatt kemm ħajkonna nies. U jekk ħatiħu drink għall-argument il-karozza tiegħek bħal drive-thru ta' ċertu ħwienet biex niftehmu. Jekk ħadd tixtri suvenira xogħġbok l-istess se jkollok fejn titfa' l-karozza u ħatażel is-suvenir li tixtieq. Daniel Kirkop spjega li l-avveniment se jkun bil-prekawzjonijiet kollha biex tiġi mħarsa s-saħħa ta' kull min involut. Jiena hawnhekk nixtieq kemm jista' jkun insarraħ ras in-nies li s-sigurtà ta' kull individwu kbar żgħar hija l-priorità tagħna. Ġifieri kemm jekk ġej bħala viżitatur, kemm il-ħaddiema li ħajkunu jaħdmu hawnhekk li l-priorità number one tagħhom hija s-sigurtà. Allura ħadd tiġi hawnhekk mal-wasla u mat-tluq tiegħek ħadd tieħu dak l-ispirtu tal-milied bl-iktar mod sikur possibbli. Kollox se jsir b'11 ta' Diċembru u 3 ta' Jannar li ġej. Bil-biljetti jinkisbu minn fuq is-sit www.christmasinmalta.com. Kull min jattendi se jkun jgħin lil Dar il-Kaptan, il-Fondazzjoni tal-Malta Community Chess Fund u d-Dar tal-Providenza.